Tajjeb jagħmlu l-bdoti tal-Air Malta jekk ipoġġu bil-qiegħda u jitkellmu mad-diriġenti tal-linja tal-ajru. Kliem il-President tal-MHRA Tony Zara it-tnejn filgħodu f'laqgħa bejn il-Kunsill tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u r-Ristoranti u l-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis li fiha spikka d-dibattitu dwar il-kwistjoni tal-linja nazzjonali tal-ajru Air Malta. Dan b'mod speċjali fid-dawl li għal sena wara oħra pajjiżna qed jirreġistra rekord ta' waslit. Ma jistax naċċettaw fil-2016 illi xi ħadd ipoġġi bil-qiegħda u jittretinja lill-industrija kollha b'mod aggressiv hekk. Naħseb illi naslu ħafna iktar u jsibu l-appoġġ tagħna jekk jużaw il-forza tar-raġuni. Zara żied jgħid li mhux tajjeb li f'sitwazzjoni fejn insabu fl-aqwa tal-istaġun ikun hemm theddid azzjoni industrijali. Minnaħa tiegħu il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis ġeddet l-appell tiegħu għal buon sens mill-bdoti tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru u tenna li mhux se jittollera lil min jagħti gambetti f'mumenti kruċjali ta' negozjati. Zamit Lewis aċċerta li meta jkun il-mument opportun se jiddiskuti kull negozjati mal-ħaddiema u mal-poplu Malti u għalhekk talab għall-appoġġ tal-MHRA biex jiġi salvagwardjat is-settur turistiku li miexi tajjeb. Fl-isfond tal-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea, Zamit Lewis qal li bħalissa l-Ministeru qed isegwi mill-viċin x'qed iseħħ u li flimkien mal-MHRA u mal-operaturi turistiċi qed isiru taħdidiet biex pajjiżna jilqa' mill-ewwel għal kwalunkwe impatt li jista' jkollna. Intant fit-28 ta' Lulju li ġej mistennija ssir l-ewwel laqgħa tal-Kunsill brabta mal-Fondazzjoni Mediterranja tat-Turiżmu li fiha se jkunu ppreżentati punti ta' azzjoni għal ħidma fil-futur qrib.